Watch Cake and Kane, it-tifel ta' 3 snin li fl-aħħar xhur il-ġenituri tiegħu skoprew li għandu tumur f'waħda mill-kliewi u fil-fwiet. Mr. Kane, Ryan De Battista, tkellem ma' Net News dwar l-esperjenza ta' ibnu u kif bit-trattament li nata f'pajjiżna Kane qaleb għall-aħjar tant li jista' jinsab l-isptar Mater Dei taħt osservazzjoni. Għalissa jinsab irrekoverat l-isptar, il-bieraħ kellu operation fil-kidney, neħawlu l-kidney. Issa li l-importanti naraw kif ħan iġġieldu l-lungs. Ryan spjega li t-tifel ma kellu l-ebda sintomi ta' tumur, iżda bdew jinutaw li qed jaqta' kull aptit, tant li saħansitra beda jirrifjuta anke biċċa ċikkulata, attitudni mhux normali għal tfal ta' dik l-età. Kane ittieħed għand tabiba li mill-ewwel irreferitu għall-isptar Mater Dei. Għal-bidu ħasbu li għandu infezzjoni f'sidru, iżda minn aktar testijiet irriżulta li kellu tumur. Fl-aħħar ġimgħat, it-tifel għadda madwar 10 tiem fl-ITU tal-isptar Mater Dei u għal perjodu twil ta' 9 tiem saħansitra jiġġieled għal ħajtu biqrabatu ma jafux se jiġri mill-għażiż tagħhom. Iżda fost id-diffikultajiet Ryan jispjega li fl-aħħar jiem il-familja ta' Kane sabet għajnuna finanzjarja kbira. L-ikbar għajnuna naħseb li kienet mill-familja ta' Potino, l-imna l-għazibna lilu. Għax li ma kienu xumma naħseb l-lum minn xuq saqajja kif jgħat. Nisperaw li daw l-affarijiet tibqgħu jirrepetu ruħhom u ma nies oħra għax bħalna u ħafna iktar. Daw l-affarijiet mhux se jintemmu bħalma jafu l-ħatu illum jien. U għadha ħadd ieħor kellu bżonn ilmu li jillibera kulħadd. Bħalma qed ngħidlek f'sekonda tinbidel ħajtek. Qas qatt kont nobsor. Fortunatament, diversi jaqtiet qed ikomplu jgħinu lil Kane u lill-familja tiegħu, fost oħrajn il-Malta Football Association bl-inizjattiva fost dawk li jattendu għall-lob li se jkunu qed jagħtu €1. L-isfidi ta' Kane issarfu wkoll faqda fost diversi timijiet sportivi li normalment nafuhom rivali iżda li grazzi għalih ingħaqdu f'solidarjetà waħda ta' appoġġ għal Kane u l-familja tiegħu. Għal aktar dettalji dwar l-istorja ta' Kane u t-triq li għaddej minna fil-programm Replay tal-ħadd.